Malta fil-quċċata tas-settur tal-enerġija fl-Ewropa hekk kif grupp ta' żgħażagħ Maltin taħt l-isem tal-kumpanija Flask rebaħ il-kompetizzjoni Power Up, kompetizzjoni minn Energy bejn 160 intrapriża minn 23 pajjiż. It-tim Malti permezz ta' preżentazzjoni fuq soluzzjonijiet innovattivi rigward teknoloġija u enerġija nadifa kiseb l-ewwel post. Aħna din inħarsu lejn akkumulazzjoni ta' enerġija nużaw l-arja kompressata. Fija nfissa wkoll mhix xi ħaġa ġdida, hemm ukoll ħafna riċerka għaddejja fuq dan il-kamp, jiġifieri li inti meta għandek surplus tar-riżorsa tiegħek, meta għandek ħafna riħ pereżempju, tuża dak l-ekstra li ma tistax tuża immedjatament biex tikkumpressa volum ta' arja u meta jkollok bżonna tħalli din l-arja tespandi u tiġġenera l-enerġija minnha. Il-kumpanija ddisinjat ukoll sistema li tiġi integrata fl-istruttura tat-turbina. Din tippermetti lit-turbina sabiex iżommu takkumula l-enerġija kollha li ma tiġix użata. Inna naħdmu fuq għal din l-aħħar sena u ftit xhur, proġett funded mill-MCST, fondi tal-Gvern, ġifieri li speċi napprezzaw ħafna li rċivejna ħafna support fuq dan il-proġett, għandna partnership mal-MetServ u bħala Università ta' Malta din immexxu dan il-proġett biex impoġġu l-ewwel prototipu ta' din is-sistema fi Maltin speċifikament viċin id-Dokkwan ta' Bormla. Fit-22 ta' Novembru, it-tim Malti f'Budapest se jipparteċipa fil-finali Ewropea bejn ir-rebbieħa reġjonali kollha. Dan bit-tama li jiksbu għajnuna u kuntatti ġodda biex il-prodott tagħhom jiġi kummerċjalizzat.